Dalgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja iltaqa' mat-tenur Joseph Calleja. Laqa li matula l-Prim Ministru faħħar lit-tenur għas-suċċessi li kiseb tul dawn l-aħħar snin. U rringrazzjah tal-rwol tiegħu fil-pajjiż u kif dan qed jirrappreżenta lil pajjiżna lil minxtutna. Xi ħaġa li fi kliem il-Prim Ministru Muscat, it-tenur Joseph Calleja qed jagħmilha b'serjetà kbira u l-ħidma tiegħu qed tgħin biex iżomm isem Malta l fuq. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva lil Calleja bħala rappreżentanta għaqda nazzjonali. Kompla jgħid li bħala ambaxxatur għal Malta Calleja qed jagħti semu mhux biss għall-prestiġġju personali iżda biex juri li hu gburi li huwa Malti. Kompla jgħid li Calleja dejjem ħadem biex jara li pajjiżna jkun promoż bl-aħjar mod possibbli. It-tenur Joseph Calleja spjega kif kunċert li ser itella fi Franza fi żmien li ġej u li għalih ser jattendi wkoll il-Prim Ministru Muscat u l-President François Hollande se jkollu l-opportunità li għall-ewwel darba jkanta żewġ innijiet nazzjonali, dak Malti kif ukoll dak Franċiż.